ta' sliema l-kap nazzjonalista Bernard Grech qal lin-nies biex ma jixtrawx biċċejċa preferenza għaċ-ċekkijiet ta' investiment fin-nies. F'diskors mimli konfrontazzjoni mhux biss minnhom ma minn kelliem oħra fosthom David Casa, Bernard Grech għalhekk. Mhux se tinxtara biċċejċa li jtik u. Casa mbagħad beda jgħid li se jiġġieled lill-Laburisti. Jiena mhux se nibża minnkom u iva ħaniġġieldulkom. Dawn ma kinux l-uniċi dikjarazzjonijiet li għamel Casa l-ħadd filgħodu fejn talab lill-elettorat jagħti t-tielet siġġu lill-Partit Nazzjonalista biex skont Casa tal-Partit Nazzjonalista ikollhom aktar saħħa. Tuna t-tielet siġġu ħalli jkollna iktar saħħa. Imbagħad kien imiss lill-kandidat nazzjonalista Peter Aġus li kompla fuq din ir-retorika fejn tenna li jrid ikompli fuq ix-xogħol li sar minn fost l-oħrajn Casa. Il-mewġa tal-bidla ser inkompli nibni fuq li jagħmel Simon Busuttil, fuq li jagħmel Francis Zamid-Dimek, Teris Komodini Kakija u fuq kollox li jagħmlu sħabi Roberta Mezzola u l-ħabib tiegħi David Casa. Casa li tkellem wara Peter Aġus għalli l-Partit Nazzjonalista għandu tielet siġġu fil-Parlament Ewropew. U m'għandhomux ma niġu qudiemkom bit-tliet kandidati tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew.